Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. Meta mbagħad sebaħ, l-art ma rfuwiex. Lemħu biss bajja biex tajta fiha. U qatawa li jekk jista' jkun jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar. U ħallew ukoll l-irbit ta' tmuna. Imbagħad tellaw il-qala tat-trinkett għar-rieħ u ħadu għax tajta. Iżda ħbatna ma' sikka li kellha l-baħar miż-żewġ naħat. Il-pruwa beqet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed. Imma l-poppa bdiet titfarrag bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati riedu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jaħrabx xi ħadd minnhom bil-għawma. Iżda iċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq twavel u minn fuq bċejjeċ imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb, lienna l-kol u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu ġabar qatta tskuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma'id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla ma' idu, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: dar raġel żgur xi qattil, għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġo n-nar u ma ġralu xejn. U ma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. Dan il-ħadd aħna qegħdin niċċelebraw in-nawfraġġju ta' San Pawl fuq il-gżejjer tagħna. Is-silta li għadni kemm qrajt hija meħuda mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, miktub minn Salluqa, u fiha naraw l-istorja kollha kif seħħet, kif San Pawl missierna ġie fuq il-gżira tagħna. Ċertament hawnhekk tidħol ħafna l-providenza t'Alla. San Pawl qatt ma qalu f'rasu li jirfes fuq il-gżejjer tagħna. Imma Alla ħassibha mod ieħor. Alla ried li jirfes fuq il-gżejjer tagħna biex bekk l-Apostlu missierna San Pawl ixandrinna l-kelma t'Alla. U anki wkoll in-nies tal-gżira jiġu mamda fi Kristu. Interessanti il-mod kif San Pawl jirrelata man-nies tal-gżejjer tagħna fit-3 xhur li huwa qatta fostna. U li kif jgħidilna l-ktieb tal-Atti tal-Apostli l-Maltin urew ospitalità kbira ma' dan l-Apostlu tal-Ġnus. Nistgħu ngħidu li mis-sena 60 wara Kristu sallum il-ġurnata din il-fidi li aħna rċevejna mingħand l-Apostlu missierna San Pawl beqet tinex
fil-Gżejjer tagħna. U din hija l-isfida tagħna llum li qegħdin ngħixu f'din is-sena 2013. Li dan il-messaġġ li batilna l-Apostlu mis-Sinna San Pawl nibqgħu ngħixuh. Din il-fidi li aħna rċevejna mingħand missirijietna u ommijietna nibqgħu ngħixuha. Għaliex hija din il-fidi li tqawwina, hija din il-fidi li tagħmilna poplu, hija din il-fidi li ttina l-identità tagħna l-Maltin u l-Awċin. U għalhekk ejjew illum f'din il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl, fil-waqt li nduru lejn il-mulej biex infaħruh u nirringrazzjawh talli joġbu jibatilna lil dan l-apostlu kbir, pilastru kbir fil-Knisja, ejjew ukoll inġeddu il-fidi tagħna, inġeddu l-magħmudija tagħna. Li dak li aħna rċevejna insaħħuh, inkabbruh fina u anki wkoll inkunu xhieda tiegħu fil-żmien li aħna qegħdin ngħixu illum.